Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-villaġġ tal-artiġjanat ta' Tbieġi fl-Arb u Dream of Horses, iċ-ċentru ta' terapija multifunzjonali biżwiemel. Dawn iż-żewġ inizjattivi jagħtu kontribut importanti għall-iżvilupp sostenibbli ta' Għawdex f'ta' Tbieġi li huwa l-eqdem raħal artiġjanali f'Għawdex. Il-Prim Ministru flimkien mal-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri iltaqa' ma' ħaddiema tal-artiġjanat u sidin taħwienet fejn sema dwar ix-xogħol artistiku tagħhom u l-kontribut li dan jagħti lit-turiżmu. Hawn Dr. Abela saħaq dwar l-importanza li l-Gvern qed ikompli appoġġja dawn is-setturi permezz ta' fondi għal modernizzazzjoni, fondi Ewropej u inċentivi għal intrapriżi żgħar Għawdxin li jridu jkomplu jikbru. Waqt din iż-żjara Dr. Abela flimkien mal-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo żar iċ-ċentru terapeutiku Dream of Horses. Hawnhekk iltaqa' ma' tmexxija ta' dan iċ-ċentru li spjegaw kif din il-faċilità qed toffri servizzi ta' terapija biżwiemel għal persuni b'diffikultajiet ta' saħħa mentali jew li għaddew minn episodji ta' abbuż f'ħajjithom. Waqt din iż-żjara il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza li Għawdex jibqa' jiżviluppa b'mod sostenibbli fejn il-valur ekonomiku, soċjali u kulturali jingħaqdu flimkien.